L-2020 kienet sena dominata mill-inċertezza li ġabet magħha l-pandemija COVID-19 li eventwalment kellha tfisser li l-festi tal-miliet niċċelebrawhom b'mod differenti ħafna mis-soltu. Fil-Belt Valletta f'lejlet il-miliet Crew ta' One News tkellem ma' xi wħud li qalulna kif minn hawn u minn hemm xorta sabu soluzzjoni għal dan mingħajr ma jmorru kontra id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Naħseb jiena d-dar bħalissa, għax ma tantx nifla. Naħseb dis-sena mal-familja nqattawu maħabba s-sitwazzjoni. Kif saqqat tagħha id-dar ma' tfal. Ifimni, ħabba pandemija u hekk m'hemmx ħruġ allura nqattaw mal-familja xajna xi affarijiet niklu, naraw xi film forsi hekk. Ġurnata tal-mit nqattaw ovvjament mal-familja d-dar. Għax wara dis-sena kellna xi jibsa u diffiċli xorta b'xi mod ħaniltaqgħu il-familjari bejnietna. Uħud qed jiddispjaċihom li ma jistgħux jaqattaw il-festi ma' qarabathom, oħrajn b'qalbhom maqsuma għax se jibqgħu il-bogħod mill-lesis tagħhom għaliex huma vulnerabbli. Iżda l-Maltin mimlija tama u sabu mezzi oħra sabiex iferħu il-xulxin. Huma jqogħdu d-dar, jħobbu jqogħdu d-dar, ħabba dal-ġrani tu. Ma' raġel u għat-tifla u forsi nżuru naqra l-mami u d-dadi. Forsi nismawna qoddis iktar tard wara li niklu. Nosservaw il-regolamenti u nibżaw għal saħħa xulxin. Ma' żera mal-familja ngawdu għom naqra l-għanna ċans, ġifiri, u anka b'sitwazzjoni kif inhi u l-affarijiet, ġifiri, nasib dak l-ħajja raġel għandha ssiru.